Inti sibt qawl fil-kantilena li jikxef kemm il-kuntatt tal-kelliema Maltin mal-isqalli kien kbir sa minn dawk iż-żminijiet. Kif sibtu? Naturalment dan huwa frott ta' riċerka u anki frott ta' riċerka li għamlu studjużi oħra, bħal pereżempju Joe Brancato u anki Stanley Fiorini, li ġa kienu indikaw wieħed minnhom li kien hemm tixbih ma' proverbju Taljan li kien jiġbaħ ftit jew wisq lill-proverbju li hemm fil-kantilena. Però kien Taljan u kien differenti. Jiena mbagħad minn dan l-ispunt nipprova nfittex daqsxejn, jiġifieri u rnexxieli insib propju dan il-proverbju cui muta locu, muta ventura, li huwa kalk kemm semantiku kif ukoll kalk sintattiku li jiġi riprodott mbagħad minn Caciaro, min ibiddel l-imkien ibiddel il-ventura. U dan juri li Caciaro ġifieri kien bniedem probabbli kolt li kellu aċċess għal-lingwa latina, għal-lingwa taljana u probabbli anki għall-isqalli, ma ninsawx li dak kien iż-żmien propju meta Caciaro u l-universitas li kienu fejn hu kien wieħed mill-kunsillar prominenti tal-Kunsill tal-Imdina ta' Malta dak iż-żmien, kienu id-dokumenti kienu jinkitbu ħafna minnhom bl-isqalli. Jiġifieri allura li wieħed ikun jaf l-isqalli ma kienx xi ħaġa stramba għan-nies kolti, naturalment, kemm kienet imbagħad l-istess ħaġa għall-popolin, ma nistax ngħid u ma nistgħux ngħidu sakemm ma nsibu xi dokumenti oħrajn. Ħaġa interessanti li mhux biss hawnhekk għandek proverbju Malti li qed jirriproduċi proverbju sqalli, imma billi fejn jiena sibt il-proverbju Giuseppe Pitrè, ġo sqallija u xekk li kien folklorista famuż, u jagħti ċerta data, nsejt issa bħalissa li mi, il-proverbju Malti ta' Caciaro jurina li dan il-proverbju kien eqdem bl-isqalli. Allora lill-isqallin aħna il-kantilena qed ukoll tgħidilhom isma' il-proverbju tagħkom cui muta locu, muta ventura, kien ukoll ġa jeżisti almenu ngħidu fl-1470-1480. Ġifieri naraw kif fil-ħajja tieħu u tagħti, fil-letteratura, fil-lingwistika demek qatt ma tista' tistudja l-affarijiet mod iżolat, weħedhom ishom ġew mix-xejn, isu kulħadd għandu kordun umbilikali għax ninfluwenzaw il-xulxin. U naħseb il-kantilena u ridna da kollu anki bl-affarijiet l-oħra li juraw kittieb oħrajn, eċetera. Xi jfisser dan il-qawl fl-isqalli? Dan il-qawl ifisser eżattament dak li jfisser il-qawl fil-kantilena. Ġifieri min ibiddel l-imkien ibiddel il-ventura. U l-interessanti tal-qawl kif edna huwa il-fatt li huwa kalk mhux biss semantiku, jiġifieri jirrifletti semantikament fit-tifsira, eżatt it-tifsira tal-proverbju sqalli, imma wkoll kalk sintattiku. Mela cui muta locu muta ventura, min ibiddel l-imkien, il-post, ibiddel il-ventura, xortih. Ifisser eżattament l-istess. Min ibiddel postu, min ibiddel il-post li qiegħed fih se jbiddel xortih. U l-flisqalli jfisser eżattament hekk. Għalhekk kien verament xi ħaġa li tolqtok, naturalment apparti l-kelma ventura li hija rabta, li hija dik li torbot u li turik li din hija traduzzjoni propju ad litteram ta' dan il-qawl. Kif jorbot mal-kantilena? Il-qawl jorbot mal-kantilena propju għaliex naturalment il-qawl sqalli mhuwiex parti mill-kantilena, huwa qawl popolari u xek tradizzjoni popolari, għajdut popolari, erf tal-anzjani tagħna li jgħidulek isma' meta inti qed tażaq fl-ilma tkomplix tagħmel dak it-tip ta' xogħol mhux hekk. Biddel u għamel ħaġa oħra. Caciaro naturalment ħadan il-proverbju dan il-qawl u irrelatah mal-ġrajja metaforika forsi tal-imħabba wkoll, hekk mhux qed tirnexxlek din l-imħabba. Hekk din l-imħabba sfrundat. Hekk mela trid tibda mill-ġdid u ssib xi ħadd ieħor. Jekk id-dar waqatlek biex imorru fuq is-senset letterali. Tibqax tibni fuq din l-art ta' tafal li huwa merħi, ta' tafal li huwa li m'għandux saħħa u mur ibni id-dar fuq pedamenti aktar soda x'imkien ieħor.
Taħseb li kien qaw li mxarres sewwa fuq il-fond Malti? Hija dawn affarijiet u xek ipotetiċi. Min jafu, ma ninsawx li Kaxar huwa bniedem kolt. Ġifieri kien bniedem li jaqra bil-Latin, jaqra bil-Taljan, jaqra bil-Sqalli, probabbli, ġifieri kellu allura probabbilment aċċess ħafna ikbar minn nies normali għal odda ngħidu kolta ta' nies edukati. Ma nafx ġifieri kemm setax kien hawl da li kienu jgħiduh ukoll in-nies fil-ħajja ta' kuljum. Sinċerament, din hija l-problema li għandna tal-kidba Maltija bikrija xek li ma tantx għandna dokumenti bil-miktubin. Allura huwa diffiċli jkollok dokumentat dan kollu. Tara possibilità li xi versi oħra fil-Kantiljana jistgħu wkoll ikunu wil? Naħseb mhux jiena nara, naħseb Olvin Vella xek kiteb artiklu wkoll fejn huwa wera, naħseb mod konvinċenti li il-vers li radi għal kull xiber sura, ġifieri l-artijiet, ġifieri li radi u xek l-artijiet, kull xiber tal-art għandu s-sura tiegħu differenti, għadu jintqal b'modijiet differenti ta' kważi żminijiet tagħna, ġifieri f'ambjenti ta' rurali, eccetera. Ġifieri milli jidher u xek hemm ukoll il-possibilità li dan il-vers li ħadem fuqu u Olvin Vella baqa imma bwek għandna issa differenza, mentri differenza qed nitkellem dejjem fuq diakronija u xek, qed nitkellmu dejjem fuq dal-proverbi fiż-żmien, tul iż-żmien. Ma fil-każ ta' min ibiddel imkien ibiddel il-ventura qed ngħidu li kien hemm hawn sqalli anteċedenti li ġie qabel u li minnu ġie mnebbaħ probabbilment Kaxaru u li traduċih u min jaf jekk kienx hawn Malti li kien jingħad normalment fil-ħajja kuljum. Fil-każ ta' li radi għal kull xibel sura qed nuru li vers li kiteb Kaxaru ftit jew fl-1480-70 baqa' nieżel jew it-tifsira tiegħu baqgħet nieżla kważi sa żminijiet tagħna. Ġifieri mela minn vers wieħed imur lura, proverbi wieħed imur lura, u li ieħor jurina li jasal sal-lum. Dan huwa l-interessanti u xek ta' xogħlijiet letterari li jibqgħu jiġġeddu fl-istorja u allura jagħtu wkoll il-possibilità li wieħed jista' jibni wkoll l-istorja lingwistika ta' pajjiż ukoll permezz dawn it-testi letterari u mhux. وقتي امرأة